Għandek wiċċ ta' Anġlu. Grazzi. Min jaf x'toma għandek. Toma tal-ġenna qalbi. Ilek tagħmlu dan ix-xogħol? Kaċċur? Eżatt wara li telqitek mela. Li ħadd ma tilaqni. Allura għajli. Dan kollu jeċitak? X'kultant. Giddib. Qed tgħidli hekk għax minn għalik li ser neċita ruħi bil-ħsieb li int qed teċita ruħek. Jiġifieri il-ħsieb li nkun qed nisfen u ndub għalik. Dak ma jeċitakx. Qed tipprova tisseduċini Jista' jkun. u jħalluk tagħmilha ħaġa bħal din tisseduċini. Le, nkun qed nikser regoli kollha. Qed titnejjek bija Iva, nista' nisseduċik kemm irrid. biex toħodli flusi. Biex uħadlok flusek nista' ngħid. Nagħmel irrid. Ħlif li tmissni. Allura issa jekk immissek jien. Ikolli ngħid is-security żara kamera fuq. Nixtieq immissek. Aktar tard wara hawnhekk. Ma mhux ma' klijenti għall-flus. Min għalek li rrid inħallsek. Allura li xtelqitek? Li ħadd ma telaqni. Inti x'inhu xogħolok? Mistoqsija. Għamilt li mistoqsija. Għamilt żball, li turi li għandek interess fija. M'għandi l-ebda interess fik. Flusek biss. Għaliex qed tgħid li jismek John? Għax hekk jisimni? Inti x'ismek? Daniela. Daniela. Id-dermatologa. Jiena ma tlek x'inhu xogħli. Tajtu. Iridek tgħid li jismek. Grazzi. Jisimni John. Le. Ismek il-propja. Grazzi. Ismi propja John. Hawnhekk għandi 500 euro f'idejja. Nagħtihomlok kollha kemm il-darba tgħidli li ismek propja u one to one. Okay. Promise. Grazzi. Jisimni John. Ħsibtni xi ċuċi intlili hux. Ħasra ta' għax li joġbuni sinjuri uċviċ. Inza. Proset, guys. Well done.